Qabel ġejna mwaqfa u nfixkla mill-uffiċjali tal-Partit Laburista u attivisti Laburisti, konna qegħdin nistaqsu lil dawk preżenti x'jaħsbu dwar il-fatt li Jason Micallef irid jikkontesta l-elezzjoni minkejja li Muscat kien talbu biex ma jikkontestax. Tasib li Joseph Muscat għandu jħalli Jason Micallef joħroġ? Għandu jħallih joħroġ. Għandu joħroġ fejn. Għaliex għandu jagħmelek? Jekk għamillek Joseph Muscat żbalja. Jason Micallef li jrid joħroġ fid-distret tal-Mosta ma Joseph Muscat ma jridx. Tasib li Joseph Muscat għandu jħallih joħroġ? Forsi għandu raġune, ma jħallihx. Jason Micallef taqbel li joħroġ għall-elezzjoni? Jax le, mux bħal-ħadd ieħor, mhux. Joseph Muscat kien ftiem li ma joħroġ? Allura, imma li aħna li għaj Joseph, tajjeb. Qed insaqsik, Paritakom, mhix paritakom. Jason Micallef, daqsak billi kontesta l-elezzjoni. Ma fija xejn, hu. Li Jason Micallef jikkontesta l-elezzjoni ġenerali? Għaliex le. Senjur taqbel li Jason Micallef joħroġ għall-elezzjoni ġenerali? Jason Micallef. Jason Micallef minnu, ma nafux. Il-Segretarju Ġenerali tal-Partit Laburista, Chairman ta' One Television. Mela naqbel miegħu. Għaliex? Jien smajt li se jagħmel il-ġid. Jena għalija għandu ċans kollu. Taqbel li Jason Micallef jikkontesta l-elezzjoni ġenerali? Min? Jason Micallef. Jason Micallef. Jason Micallef kien Segretarju Ġenerali tal-Partit Laburista. No comments. Għanna bżonnu bħal kif qiegħed. Għalija jista' joħroġ. Welcome. Naqbel. Għaliex? Bix xorta joħroġ min joħroġ. Għalija joħroġ. Mhux għalija. Staqsejna wkoll x'jaħsbu dwar kif Evarist Bartolo kien dawwar l-istipendji f'self. Taqbel ma' Evarist Bartolo meta kien dawwar l-istipendju f'self? Iva mela. Evarist Bartolo kien biddel l-istipendji tal-istudenti f'self, taqbel miegħu? Le, ma naqbelx. Evarist Bartolo kien biddel l-istipendji tal-istudenti f'self, taqbel miegħu? Evarist Bartolo kien biddel l-istipendji tal-istudenti f'self in-96, taqblu miegħu? Daw tan-net, ta' daw. Jimporta neħdu l komment. Ta' min intu? Aħna tan-net. Mela le. Inti tafu l-dominkum intof, ma tafuxu. Naf bih. Dak il-mulej ta' Malta. Qabel l-attività Net News taqsal il-mexxej Laburista Joseph Muscat dwar il-każ tal-Kunsillier Laburista Jimmy Calleja li jinsab akkużat li sawwat anzjana fi sptar. Muscat għal darb'oħra ma kkundannax dan l-attakk. Investigajna il-każ. Issa nistennew il-pulizija kux ħajjieħdu passi. Mistoqsija oħra mrabta mal-Jason Micallef. X'għad nagħmilek mistoqsija Sinjura daqshekk issa. Fid-diskors tiegħu Joseph Muscat qal li l-Partit Laburista qed joffri l-bwan sens biex fil-Parlament jittieħdu l-votazzjonijiet. Fi stqarrija l-Partit Nazzjonalista qal li Muscat qed jagħżel li jibqa' ċans quddiem il-prijoritajiet tal-ħaddiema u l-familji tagħhom. Lanqas fjum il-ħaddiema ma ħareġ bi proposti konkreti dwar kif jekk ikun Prim Ministru joħloq ix-xogħol u xogħol ta' kwalità għal ħaddiema u wliedhom.